Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar id-tbassir ekonomiku għar-rebbija jgħid istampa ferm differenti minn dak li kien ħareġ fl-2013. Dan qalu s-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta f'qalbna. Xkembri qal li dan il-pajjiż kiber frott ta' deċiżjonijiet għaqlija li ħadan il-Gvern. Fakkar kif l-aħħar rapport ta' Gvern Nazzjonalista maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea intqal li n-nuqqas ta' investiment kien qed iwaqqaf it-tkabbir ekonomiku. Hawnhekk huwa għamel referenza għad-dejn nazzjonali li kien qed ilaħħaq għal 75% tal-prodott domestiku gross. Spjega li f'6 snin Gvern Laburista naqqas din iċ-ċifra għal madwar 40%. Illum l-Unjoni Ewropea qed tgħid li pajjiżna mistenni li jkollu surplus u żieda qawwija fl-investiment pubbliku u privat. Minkejja dak iż-żmien l-investiment, jiġifieri fi kliem ieħor l-infiq tal-Gvern fuq investiment nazzjonali u l-infiq privat fuq investiment nazzjonali naqsu, xorta kellna sitwazzjoni fejn kellna deficit kbir u dejn li saħħansitra kien jaqbes il-75% sitwazzjoni dak iż-żmien ma ninsewx kienet waslitna fl-excessive deficit procedure. In-nota li tkabbir ekonomiku ta' Malta sar fi żmien li l-Gvern baqa' jżid fis-servizzi għall-poplu bħal childcare b'xejn, żidiet fil-pensjonijiet u transport b'xejn tal-iskejjel kollha. Is-Sindku ta' Bormla Alison Zerafa Civelli spjegat kif it-tkabbir tal-Gvern qed ikun ukoll rifless fil-komunitajiet madwar il-Gżejjer Maltin. Fuq kollox insemmi l-investiment dirett għan-nies. Il-ġid li qed jingħata lin-nies insemmi s-servizzi tas-saħħa, is-sigurtà, iżda fuq kollox lill-anzjani. U hekk wiċċi minn quddiem insemmi proġett li l-Kunsill Lokali ta' Bormla Nieda daqs sena u nofs sentejn ilu fejn ipprovda s-servizz tat-trasport b'xejn lill-anzjani tagħna. Il-kandidat tal-Parlament Ewropew James Grech qal li biex iżomm dawn il-miżuri kollha il-pajjiż irid ekonomija b'saħħitha u bi pjan. Qal ukoll li dan ir-rapport kompla jikkonferma kemm Adrian Delija mhux kredibbli. L-Oppożizzjoni tgħidilna li m'għandniex pjan, però l-bieraħ il-Kummissjoni Ewropea ħarġet ir-rapport li jikkonferma kemm pajjiżna miexi il-qudiem. Jekk xejn din hija konferma oħra ta' kemm Adrian Delija mhux kredibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.